Fil-Parlament fl-istess ħin l-istqar li d-dejn żdied għal 72% ta' dak kollu li tipproduċi l-ekonomija, il-Ministru Tonio Fenech ċaħat li pajjiżna għandu kriżi finanzjarja. Qal li l-finanzi tal-pajjiż huma sostenibbli. Huwa messaġġ importanti wkoll ta' stabbiltà għada finanzjarja tal-pajjiż u s-sostenibilità tagħha. Tonio Fenech qal li l-proġett tal-Parlament il-ġdid huwa importanti ħafna l pajjiżna u se jaħlu bħala d-dar tal-poplu Malti. Llum qed nibnu id-dar tal-poplu Malti. Il-kellim laburista Carmenu Vella fakkar li l-Gvern qabad u ddeċida waħdu li jmur għal Special Purpose Vehicle biex jiffinanzja il-Parlament il-ġdid. Isu di ma jridx jismaħħa il-Ministru illi din Special Purpose Vehicle qiegħda hemmhekk biex naqtaw id-dejn minn fuq il-General Government minn fuq il-kotba tal-Gvern u nitfawh fuq strumenti oħrajn. Il-kallima laburissa Helena Dalli referit għal rapport ikkummissjonat mit-Treasury Select Committee fl-Ingilterra, pajjiż li jlu juża s-sistema ta' Special Purpose Vehicle u li jgħid li s-sistema m'għandix tintuża biex gvern jaħrab miri finanzjarji. Inna ma neħdu vot f'dan il-Parlament 4 xhur. Ġifieri skużi inti il-bini jew il-forma jew is-sustanza. Għandu jkollok it-tnejn, però l-ewwel għandu jkollok is-sustanza. Il-kellim laburista Charles Monjon qal li l-25 miljun euro li l-Gvern għadda lil Malta għal bini tal-Parlament il-ġdid qed jagħmilhom minn self li jrid iħallas il-poplu. Qed jimponu wkoll spiża fuq il-Gvern għal 30 sena li ġejjin fuq il-kirja tal-Parlament. Fi 30 sena il-poplu Malti għal dan il-Parlament ħajħallas 198 miljun.